fuq One Radio il-Mexxej Laburista Joseph Muscat qal li ma nistgħux ninsew li 4 minn kull 10 żgħażagħ pajjiżna qed ifallu u wħud jispiċċaw l-iskola lanqas jafu jiktbu u jaqraw. Sostna li dan jinkwieta ħafna lill-Partit Laburista. Fl-edukazzjoni minkejja l-iskejjel ġodda u sbieħ għandna żgħażagħ li qegħdin jispiċċaw fil-kuriduri tas-sistema edukattiva u qed nindunaw bihom meta jkun tard wisq. Fl-edukazzjoni kif inhi s-sitwazzjoni ma tindunax mal-ewwel, jindunaw it-teachers, xi kultant laqas tad-dar ma jindunaw. U għandna tfal inviżibbli fis-sistema tagħna li qegħdin metaforikament fil-kuriduri tas-sistema edukattiva illi nindunaw li s-sistema fallietom lil dawn it-tfal meta jkun tard wisq. Quddiem dan kollu, Gvern ġdid se jwettaq sforz bla preċedent billi jaħdem fuq proġett konkret illi jgħaqad flimkien ix-xogħol, l-edukazzjoni u ġlieda kontra l-faqar. Il-proposta tagħna hija li garanzija fejn qed ngħidu li kull tifla u tifel, kull żagħżugħ u żagħżugħa ta' 16-il sena jkun l-iskola jew ikun qiegħed jaħdem jew inkella qed jitħarreġ. Joseph Muscat semma kif dil proposta diġà titħaddem b'suċċess fl-Awstrija u l-Finlandja u qed tissemma wkoll fuq livell Ewropew fosthom il-Partit tas-Soċjalisti Ewropej. Pajjiżna iżda m'għandux jistenna li jkun ordnat iddaħħal dan il-proġett progressiv iżda għandu jdaħħlu minn rajħ biex juri li jinsab minn ġdid fuq quddiem fl-Ewropa. Se nuru illi f'dan il-pajjiż kapaċi mmexxu u mhux nitmexxew, qal Joseph Muscat.